Laqda tagħtik is-saħħa tagħmel il-bidliet. Iddikjara dan il-kandidat għal kariga ta' mexxejn Laburista u Prim Ministru, id-deputat Laburista Robert Abela waqt intervista li ta' lil iNews Malta. Huwa spjega kif hemm bżonn li jmorru lura għal prinċipji ewlenin li jagħmlu lil dan il-partit u moviment tant b'saħħtu, għaliex dan se jwassal għal aktar għaqda li tagħtik is-saħħa tagħmel il-bidliet neċessarji. Id-deputat Laburista Robert Abela tkellem dwar l-għaqda li hemm fil-grupp parlamentari. Grupp parlamentari kompetenti u maqut li flimkien se jkompli jaħdem għal aktar suċċess. U tiskanta kemm dak il-fatt li inti mort lura lejn l-eruq jgħinek imbagħad meta tiġi fuq tmexxija fuq livell nazzjonali. Tgħidu waħda għandha x'taqsam mal-oħra ngħidlek il-liva. Għaliex meta inti għandek partit maqut, meta inti għandek grupp parlamentari maqut kumpatt flimkien, meta inti għandek il-membri tal-partit maqudin miegħek, meta għandek id-delegati tal-partit, l-istruttura kollha tal-partit miegħek, dik ittik ħafna saħħa u ħafna enerġija biex tista' tagħmel il-bidli fuq livell ta' pajjiż. Dr. Abela tkellem ukoll dwar l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna fejn qal li huwa importanti li tissaħħaħ il-fiduċja fihom. Huwa spjega kif wieħed m'għandux jagħmel l-iżball li jgħid li dawn huma mkissra, iżda sempliċiment li f'ċertu aspetti jistgħu jaħdmu aħjar. Dan għaliex sar ħafna tajjeb li wieħed irid jirrikonoxxih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.